Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Qabela żaret dar Emmaus fir-Rabat Għawdex li tagħti kenn u appoġġ lill-vittmi ta' vjolenza domestika, dan bħala parti mis-16 ġurnata ta' attiviżmu dwar din il-pjega soċjali. Dar Emmaus hija l-ewwel dar f'Għawdex li toffri mhux biss saqaf fuq ras vittmi ta' vjolenza domestika u liedhom iżda wkoll programm ta' kura u riabilitazzjoni. Waqt din iż-żjara Dr. Qabela semet u tkellmet ma' numru ta' vittmi dwar l-uġigħ u tbatija li għaddejjin minna kaġun ta' din il-problema. Jiena nagħmel appell biex lill-qawċin ukoll jersu l-qudiem kull mara, kull persuna li għaddejja minn vjolenza domestika u hija importanti illi tfittex l-għajnuna, illum il-ġurnata għaw ħafna għajnuna u ħafna servizzi għaw ħafna nies illi jixtiequ huma lesti li jgħinu lil dawn il-persuni b'tant dedikazzjoni u imħabba. Għal din iż-żjara attendew ukoll il-Ministri Michael Falzon u Clint Camilleri. Il-Ministru Michael Falzon qal li f'dawn is-16 ġurnata ta' attiviżmu kontra il-vjolenza domestika, il-Gvern mhux biss qed jibgħat messaġġ kontra din il-pjaga soċjali, iżda qed juri wkoll li huwa impenjat li jieħu passi konkreti biex jiġi indirizzat dan l-abbuż. Min-naħa tiegħu il-Ministru Camilleri faħħar l-inizjattiva li qiegħda tieħu Dr. Lidja Qabela biex tqajjem aktar għarfien dwar il-vjolenza domestika u rringrazzja lil ħaddiema kollha ta' dar Emmaus li jaħdmu qatih biex joffru kenn u għajnuna lill-vittmi.